Il-prefazju. Din hija talba li l-ġemgħa tagħmel l-Alla permezz taċ-ċelebrant li jrott ħajr l-Alla flimkien mal-poplu u dan jagħmlu wara li kulħadd ikun stqar li hekk sewwa u xieraq. ċelebrant imbagħad jgħidilna għaliex huwa sewwa u xieraq li rroddu ħajr lill-Alla għax ħenna lina fil-miżerji tagħna, għax miet għalina fuq is-salib, għax irxoxta biex jagħtina l-ħajja. Il-qaddis, qaddis, qaddis. Fl-aħħar parti tar-rat il-ħajr, il-ġimgħa kollha tingħaqad mal-anġli u l-qaddisin tas-sema li kantaw bla waqfien qaddis, qaddis, qaddis. F'dan il-waqt il-Knisja tal-Art, ġifieri aħna, tingħaqad mal-Knisja tas-sema f'kant ta' foħrija. Dan hu li ra l-profeta Eżajija, il-ħlejja kollha tas-smewiet jgħidu qaddis, qaddis, qaddis hu l-Mulej Alla tal-eżerċiti, l-art kollha mimlija bis-sebħ tiegħu. Il-kumplament tas-sentenza imbierek minn ġej f'isem il-Mulej ifakkarna fil-kliem li bih in-nies ta' Ġerusalemm laqgħu lill-Mulej Ġesu nhar Ħadd il-Palm. L-epiklesi. Is-saċerdot innutawh iqiegħed idejh fuq il-ħobs u l-inbit u jitlob lill-missier jibgħat l-Ispirtu Qaddis fuq il-ħobs u l-inbit u dawn jinbidlu fil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Din tissejjaħ epiklesi li tfisser karba ħerqana ta' xi ħadd li qed jitlob l-għajnuna. It-tqejjed tal-idejn ifisser il-għoti tal-Ispirtu Santu. Ir-rakkont tat-twaqqif tal-Ewkaristija. Kull ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tirrepeti dak li Kristu qal u għamel fl-aħħar ikla. Issa, iċ-ċelebrant ma jitkellimx aktar bħala il-President tal-ġemgħa, iżda jitkellem fil-persuna ta' Kristu. Hekk iseħħ quddiem għajnejna is-sagrifiċċju li Kristu stess waqqaf fl-aħħar ikla. Kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija b'tifkira tiegħu ma nkunux sempliċiment qed infakru ġrajja li seħħet xi żmien ilu bħal meta niċċelebraw il-birthday jew xi anniversarju. Għax iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika tagħmel preżenti dak il-ħin f'nofsna dak li Ġesu għamel mad-dixxipli tiegħu. Fit-tmiem tal-konsagrazzjoni, il-poplu jkun mistieden biex jistqar il-fidi tiegħu fil-mewt u l-qawmien tal-Mulej sa ma jerġa' jiġi bil-kliem inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. L-anamnesi. Bħalissa l-Knisja tkun qed tobdi il-kmand li Kristu stess ta' meta qal għamlu dan b'tifkira tiegħi. Din hija anamnesi, jiġifieri tifkira. Kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija inkunu qed inġeddu dak li għamel Kristu fil-lejl qabel ma bata fl-aħħar ikla. Dak li għamel Kristu il-Knisja tkomplih sakemm jerġa' jiġi lura fil-glorja. Dan jgħidulna San Pawl. Kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom tħabbru l-mewt tal-Mulej sa ma jiġi.